Il-Bormlisi għamu maħsuda kif saru jafu li tkissret parti minn niċċa tal-vara devota tal-Konċizzjoni. L-inċident seħħ wara li ċeda parti mis-saqaf tan-niċċa tal-Konċizzjoni. Il-vara devota tal-Konċizzjoni ma ġarbet l-ebda ħsara għalkemm inkissru partijiet mill-bradella tal-istess vara. Fuq Facebook il-grupp volontira tas-Santwarju Kolleġġjata ta' Marja Immakolata f'Bormla għal li membri ta' dan il-grupp indunaw b'dak li kien ġara meta kienu qed jiftħu n-niċċa tal-Konċizzjoni biex iħejju l-vara għar-restawr li għandu jsir fuqha. Sibna li biċċa mis-saqaf tan-niċċa waqgħet minħabba li nfaqet ix-xibka. Kawża ta' dan sar xi ħsara fil-bradella u l-bankun, kiteb il-grupp fuq Facebook waqt li appella għal qlub ġenerużi tan-nies biex ikopru l-ispejjeż għat-tiswijiet. Fil-fatt tul din il-ġimgħa l-vara tal-Immakolata se tkun barra u n-niċċa se tinżamm miftuħa biex il-pubbliku jkun jista' jara aktar mill-qrib dak li ġara. Sadattant Net News jinsab infurmat li diġà bdiet il-ħidma biex isiru t-tiswijiet neċessarji.